L-imess mill-Vanġelu skont Mattew, kapitlu 16, għanibdew minn vers 21. Dan immedjatament wara li Petrus qar lil Ġesu bħala il-Messija b'Alla l-ħaj, minn dak iż-żmien Ġesu beda jispjega lid-dixxipli tiegħu li jeħtieġlu imur lejn Ġerusalemm u jbagħti ħafna ħwejjeġ mill-anzjani u s-saċerdoti ewlenin u l-iskribi. U jinqatel u fit-tielet jum ikun irxoxtat. U Pietru ħadu fil-ġenb u beda jċanfru billi jgħid il-ħniena sit. Qatt mhux se jġrilek dan. Immu daru qal il-Pietru mur warajja Satana. Xkiel intalija għax m'intix tqis il-ħwejjeġ Alla, iżda l-ħwejjeġ tal-bnedmin. Immaġinawkom qegħdin l-università fl-awla u għandna lil Albert Einstein wieħed mill-ikbar xjentisti li qatt mexa fuq wiċċ l-art u qed jispjega t-teorija tiegħu tar-relattività. Skiet perfett. Jispjega. U f'daqgħu il-ħin kien hemm student jaqas biss għandu l-metrikola tal-fiżika u jaqbes jgħidlu profs. Nasib għandek żball. Qed tħawwad. Xi tkun ir-reazzjoni tal-udjenza? Nasib jiena iduru fuqu u jqalftuh il-barra. U qed nosserva li hawn diversi għalliema illi anke ħabtu wiċċhom ma' klassijiet ta' tfal biex jispjegawlhom is-suġġett tagħhom. Kif tħossukom meta tifel ċkejken jikkontradixxik? Jiena tiġrili ħin kollu. Ngħidilhom kif ipenċu, kif ngħid jiena. Kif ngħid jiena. U dan huwa proprjament ix-xenarju li għandna hawnhekk. Ġesu li huwa l-ibn Alla, l-erf inkarnat Alla. L-erf Alla illi der fostna u mexa fostna. U qiegħed jispjega lid-dixxipli tiegħu il-pjan Alla. Qed jispjegah għax għallim tajjeb jispjega b'lingwaġġ sempliċi li jeħtieġlu jmur lejn Ġerusalemm u jbagħti ħafna ħwejjeġ mill-anzjani u s-saċerdoti ewlenin u l-iskribi u jinqatel u fit-tielet jum ikun irxoxtat. U biċċa sajjiet mill-Galilja illi jissogra illi jikkontradixxih. Almenu kien sensittiv biżgħet illi ma jħodix kontrih. Fil-beraħ quddiem sħabu ħadu fil-ġenb. Ħadu fil-ġenb biex jipprova jikkonvinċih li dan il-pjan li għandek inti huwa totalment żmerġ, totalment ma jagħmel sens. Hawnhekk Ġesu qiegħed jispjegalna il-pjan divin. Meta sar il-pjan divin? Meta Alla fassal kif kellu jifdina bid-dem ta' Kristu? Mill-eternità. Daqskemm Alla ilu jeżisti, daqshekk ieħor Alla kien determinat u kellu dal-pjan fiss u infallibbli illi biex Alla jirbaħna lura għalih innifsu wara li aħna tlaqtna rasna u fiċċejna l-pjaċiri għalina nfusna f'affarijiet oħra, Alla jerġa' jirbaħna sabiex jurina ta' bilħaq li fil-preżenza tiegħu li hemm il-milja tal-ferħ u d-diemu hemm għaxqiet għal dejjem. U Ġesu biex juri il-neċessità kemm huwa meħtieġ illi jsir dan jgħid illi jeħtieġlu immur lejn Ġerusalemm. Il-kelma Griega kelma żgħira ħafna dej. Imma fija il-peace kollu tan-neċessità universali. Ġifier Ġesu qed jgħid illi ma kien m'hemm ebda metodu ieħor, ebda mod ieħor kif il-bniedem jista' jkun salvat ħlief billi Ġesu ta' Nażaret ikun tratut, flagellat, imsammar ma' salib fuq għolja msejħa il-Golgota barra minn Ġerusalemm. Hemmhekk irott ruħu u wara 3 ijiem jerġa' jkun irxoxtat. Jeħtieġlu
Hija f'dik il-kelma hemm it-toqol kollu tal-profezziji. Għadna kif smajna profezija tremenda. Salm 22. Ritratt tal-Kalvarju, jekk innotaj, ritratt tal-Kalvarju. Meħud 1000 sena qabel ma kien hemm dak ix-xenarju fuq il-Kalvarju. Kif jista' jkun? Dak huwa l-pjan tal-Alla. U Alla li jaf it-tmiem mill-bidu għalilna minn qabel x'kellu jiġri, u allura taħsbu illi Pietru għandu raġun hawnhekk meta jgħidu il-ħniena sit. Qatt mhux se jiġrilek dan, qed jipprova jżommu, qed jipprova jfixklu milli il-profezija li hija infallibbli allura isseħħ. Jeħtieġu in-neċessità divina kif determinata minn qabel mill-eternità. Luqa 22 Ġesu jgħid għax ngħidilkom illi dan li hemm miktub. U allura miktub huwa deċiż. Miktub ma jħassru ħadd. Miktub u allura sa jseħħ. Dak li hemm miktub jeħtieġ l-istess kelma. Jeħtieġ ikun mitmum fija u kien magħdud ma' nies bla liġi. Eżajja kien qal fil-kapitlu 53. Kien magħdud ma' nies bla liġi għax il-ħaġa dwari għandha t-twettiq tagħha. Il-ħaġa dwari kull ma kien miktub dwar Ġesu Kristu li kellu jseħħ appuntu għandu t-twettiq tagħha. U appuntu Ġesu immedjatament wara li għamen bell-imwiet ħada bħala il-biċċa xogħol tiegħu illi ifiem lid-dixxipli li qabel ma miet kien isibwa tremendament diffiċli. Pietru wieħed minnhom, imma nafu minn bnadi oħra illi id-dixxipli l-apostli ma kinux qed jifhmu, ma setgħux jifhmu x'kien ifisser illi jitla' Ġerusalemm imut wara ma tliet jum jerġa' jqum. Ma Ġesu imbagħad wara li seħħ l-avveniment illi fih għandna s-salvazzjoni tagħna, Ġesu jispjegalhom u jgħidilhom o stupidi u dewwiema fil-qalb biex temnu f'kull ma tkellmu l-profeti. Il-profeti ħabbru minn qabel dan li kellu jiġri. Ma ħtiġlux il-Kristu ibati dal-ħwejjeġ u mbagħad jidħol fil-glorja tiegħu. Jiġifieri il-mewt ta' Kristu ma kienx option. Ma kienx setet tiġri jew setet ma tiġrix, ma importax ma tiġrix. Alla li huwa mħabba, Alla li huwa l-erf infinit ma sab ebda mod ieħor li fli ibnu stess jieħu s-sura tagħna l-bnedmin jiġi magħna fostna fuq din l-art. Bniedem bħalna Alla nnifsu biex jista' irrott ħajtu bħala fidwa għal ħafna. U allura Ġesu f'dik l-okkażjoni hawnhekk miexi ma' żewġ irġiel lejn Emmaus, Kleofa u sieħbu. Beda minn Mosè u mill-profeti kollha u fissrilhom fl-iskritturi kollha il-ħwejjeġ dwar nnifsu. Aktar tard meta mbagħad iltaqa' mad-dixxipli u l-apostli reġa' qalilhom kważi l-istess ħaġa. Qalilhom dan hu kliemi li qedtilkom meta kont għadni magħkom. Illi kien jeħtieġ għal darba dik il-kelma jeħtieġ jitwetta kull ma hu miktub dwari fil-liġi ta' Mosè, fil-profeti u fis-salmi. Il-Bibja tal-Lud dakinhar aħna nafuha bħala il-Patt il-Qadim kellha tliet sezzjonijiet, tliet partijiet prinċipali. Mosè, il-profeti u s-salmi. U dawn kollha hemm profezziji waħda wara l-oħra li jitkellmu dwar il-mewt ta' Kristu. Dalgħodu għadna kif smajna waħda tremenda. Imbagħad fetħilhom moħħhom Pietru allura kien għadu moħħu magħluq hawnhekk. Biex prova jikkontradixxih kien għadu moħħu magħluq. Ma fetħilhom moħħhom biex jifhmu l-Iskritturi. U qalilhom hekk miktub illi l-Kristu kellu jbati u jerġa' jqum mill-imwiet fit-tielet jum u li l-indiema għall-maħfra tad-nubiet tkun proklamata imxandra f'ismu lil ġnus kollha ibda minn Ġerusalemm. Għalhekk kien meħtieġ li Ġesu imut u Ġesu kien kellu dik il-determinazzjoni. Luqa darba jgħidilna li dawwar ħarstu lejn Ġerusalemm. Dawwar ħarstu lejn Ġerusalemm. U b'determinazzjoni tel-hemmhekk appuntu biex joffri ħajtu bħala fidwa għal ħafna. Għaliex il-Bibja tiddikjara illi mingħajr
it-tixrid tad-demm m'hemmx maħfra. Mingħajr it-tixrid tad-demm. Alla ma setax iva, ħanaħfrilhom. Le. Irtu kien hemm tpattija, irtu kien hemm riparazzjoni. Xi ħadd li jagħmel tajjeb għal ħtijiet tal-midinbin. U Kristu biss seta' jagħmel dan. Mingħajr it-tixrid tad-demm m'hemmx maħfra. Kemm inqatlu bejjem fit-tabernaklu aktar tard fit-tempju ta' kuljum. Xi fissu dawk il-bejjem kollha maqtulin? Li kieku ma kienux ritratti, stampi tas-sakrifiċċju veru il-ħaruf tal-Alla illi neħidnu b'tad-dinja, kienet tkun sempliċement biċċerija bla sens. Moħrija imma dawk ifissru illi iva għada pitada Alla nnifsu kelli jipprovdi il-ħaruf għas-sakrifiċċju. Dan huwa l-pjan infallibbli tal-Alla u m'hemmx mod ieħor. Il-Pietru meta Pietru prova għal darba jiddefendih fl-ort tal-Getsemani meta ġew biex arrestawh. U Pietru għal darba għandu daħseb illi Ġesu ma jmutx. U qabad is-sejf biex jiddefendih. Biex jiddefendi lill-omnipotenti. Lil dak li jista' kollox. Il-bluwa tagħna bnedmin hija inkalkolabbli. Il-Pietru qallu jew taħseb li ma nistax nappella l-missieri u jipprovdili issa stess iżjed minn 12 leġjun ta' anġli, imma mbagħad kif jitwettqu l-iskritturi illi hekk jeħtieġlu jsir. Għal darb'oħra dik il-kelma dej. Hekk jeħtieġlu jsir. Mela ħarġa daħħal ix-xapla fil-għand tagħha. Il-pjan determinat tal-Alla, id-digriet tal-Alla, ħansejħu id-digriet huwa sultan jagħmel digriet. Sultan li għandu awtorità mingħajr ħadd ma jindaħallu, mingħajr ma jlaqqa parlament, mingħajr ħadd ma jagħtih parir, is-sultan huwa sultan. U jagħmel dak li jogħġbu. U joħroġ digriet. Għandna l-każ famuż ta' Awgustu Ċesri fi żmien meta Ġesu kien wasal biex jitwieled il-ħareġ digriet biex id-dinja kollha tkun miktuba. Ħareġ bl-idea li jagħmel ċensiment. U kulħadd kellu jobdi. Trid jew ma tridx. Trid tinqalab minn pajjiżek u tmur tkun reġistrat. Dak huwa d-digriet. Id-digriet tal-Alla issa mhux ta' sempliċi raġel illi kien jaħkem minn fuq it-tron ta' Ruma. Id-digriet tal-Alla mhuwiex suġġett tal-bidla u lanqas reviżjoni. Jew temnu, jew inkella tirruftaħ. Jew temnu, tilqgħu, jew inkella twarbu. Ma tistax temendah. Pietru prova jemendah. Pietru għallu il-ħnina sit, qatt ma jiġri dan. Da mhux pjan tajjeb. Qed naraħ bluwa jiena, qed naraħ illi ma jiftihemx. Il-preżunzjoni ta' Pietru vera. Mela għandna l-pjan ta' Alla, issa naraw il-preżunzjoni ta' Pietru. Kemm kapaċi nkunu preżuntużi mingħajr raqqas biss ma nindunaw. Dik il-problema jħassra. Dik il-problema. Il-min għalina minn fomna ħireġ dak l-erf. U nkunu qegħdin ngħidu ċuċati. Għaliex? Għax nkunu qegħdin naħsbuha ta' bnedmin li aħna. Il-preżunzjoni beda jċanfru Pietru bħal sħabu, nafu bħal sħabu ta' irreżista dil-idea li l-Messija kellu jsofri. Tiftakru li Ġesu wara li Pietru stqarru bħala int il-Kristu binalla l-ħaj, għallhom tgħidu l-ħadd li għal Messija. Għaliex? Għax l-idea popolari kienet illi Messija għalihom kien gwerrier illi jeħles mill-edewa tiegħu, l-edewa ta' Iżrael u jagħtihom islim u jgħixu fil-kumdità. Il-Messija kellu jsofri. Dak huwa l-Messija li il-profeti ċertament ħabbruh bħala sultan Ġesu. U sultan. Imma wkoll huwa il-qaddej li sofri. Zakkarija għandu għanja wara oħra tal-qaddej li sofri. Zakkarija nisimgħu jgħid f'kapitlu 12 vers 10 u nsawwa fuq dar David u fuq in-nies ta' Ġerusalemm l-ispirtu tal-grazzja u tat-talb u jħarsu lejja. Alla titkellem. Jħarsu lejja
lejn min huma nifdu u jixru għalih bħalma wieħed jixer għal ibnu l-waħdini. Alla qed jitkellem, Jahwe qed jitkellem u jgħid se jħarsu lejja li nifdu. Aktar tard fl-istess Zakkarija naqraw Osejf stembaħ għar-raj tiegħi u għall-missiera li titkellem. Stembaħ Osejf għar-raj tiegħi u għar-raġel sieħbi jgħid il-mulej tal-eżerċti. Idrob lir-raj biex in-naċ tiegħu jinxtertu. U Ġesu għalilhom lejlet il-passjoni għalilhom u miktub illi se nolqot ir-raj u intom kollha tixtertu. U hekk ġara. Il-profezija ma tinbidilx għax hija id-determinazzjoni lan inflessibbli ta' Alla illi tant iħobbna. Pietru x'insema infatti dik kienet l-ewwel darba li Ġesu qalilhom ċaru tant. Qed jispjegalhom illi il-mewt tiegħu kienet inevitabbli. Kellha ssir, kellha sseħħ. Il-mewt ta' Kristu għal dawn id-dixxipli bikrija deret ġennata. Ma tagħmel sens. Infatti anke Pawlu l-Apostlu meta kiteb il-Korintin qalilhom illi il-kelma tas-salib, il-messaġġ fdat lilna li lqajna aħna u rridu ngħaddu għal ħaddieħor, il-kelma tas-salib hija blu għal dawk li qed jintilfu. Tgħidilhom illi bi Kristu mislub u xuxtat għandna l-maħfra nubiet, għandna l-ħajja ta' dejjem. U jitqu bik. Imma lina li qed insalvaw il-kelma tas-salib hija s-seta talla. L-ewwel Korintin 18. Il-kelma tas-salib għaliex meta tibda tirrealizza illi fuq is-salib seħ skambju. Il-ħażen tagħna ħadu fuq Kristu u t-tjubija u l-perfezzjoni tiegħu Alla libbisna bihom. Galatin 3 u vers 13. Pawlu jispjegalna hekk u jgħidilna illi Kristu fdina mis-saħta tal-liġi billi sar saħta għalina. Għax hu miktub qed jikkota l-Mosè hawnhekk misħud kull minhom dendel ma' siġra. Mela Ġesu ħafu u s-saħta tagħna biex il-barka ta' Abraham Alla wedu illi ibirku jiġġustifikah jaħfirlu. Tiġi għandna l-ġentili sabiex nirċievu l-Ispirtu mwiegħed permezz tal-fidi. Iva, għal dawk li ma jifmux il-pjan Alla, is-salib huwa bluwa, għal dawk li jifmuh huwa esibizzjoni wirja stupenda tal-ġustizzja, tal-erf u tal-imħabba Alla. Ġesu allura meta Pietru kien tant prożuntus b'intenzjoni tajba, imma xorta waħda kien skandlu quddiem Ġesu. Ġesu jipprotesta u qallu mur warajja Satana, xkiel jew tfixkil int għalija għax m'intix tqis il-ħwejjeġ talla, iżda l-ħwejjeġ tal-bnedmin. Ġesu kien għadu kif irrikmanda lil Pietru tal-li esprima dik il-verità sublimi, int il-Kristu. Binalla l-ħajx, kontrast qawwi issa. Fl-istess, forsi kemm għaddew, sija, minn dak iż-żmien jgħidilna. Filli Pietru huwa il-portavuċi Alla li qed jiddikjara verità sublimi u filli x-xitan jużah biex jipprovi fixkel Ġesu. Għalhekk Ġesu sejlu mur warajja Satana. Ġesu qed jara l-ħidma malinna, l-ħidma brikkuna ta' Satana li jipprova jfixklu mill-bidu kien ilu jipprova jfixklu. Meta kien fid-deżert mġarrab wara li kien sajjem għal 40 jum, għallu offrilu illi natik is-saltnit kollha tal-art. M'hemmx għalfejn bati, biss adorani. Il-tfixkil tax-xitan. Frattant, Ġesu dejjem qis mewtu bħala il-pjan ta' missieru. Kien il-pjan tal-missier għalih u der fostna bħala il-għaddej li sofri. The suffering servant. Għaddej li sofri. Iżajja 53 per eżempju jgħid tassew u referenza għal Ġesu
refa l-mar tagħna u tabba bluġieħ tagħna, aħna ħsibnieh mill-qut, midrub minn Alla u miljat u kien miġruħ però minħabba ħtijietna, misħuq minħabba l-ħażen tagħna. Il-kastik li biħanna slim kien fuqu. Mela Alla suppost ikkastiga lilna, flok ma kastiga lilna, kastiga lill-ibnu stess. Ma frankajx l-istess ibnu, imma taħa lina l-kol biex miegħu jagħtina b'xejn wiex kollha. Ġesu huwa il-fonti ta' kull barka li Alla attwalment jagħtina. Bil-flagellazzjoni tiegħu aħna fiqna bħal naċ aħna l-koll intlifna, kulħadd sejra għal triqtu, imma l-mulej jaħwe ġifieri, tefa' fuqu il-ħażen tagħna l-koll. Hemm huwa l-misteru tas-salib nifmu ila qala Pawlu wasal biex qal ma jkun qatt li niftaħar ħlief bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu li bih id-dinja hija misluba għalija u jien għad-dinja. Pietru żbalja għaliex Ġesu jagħtih raġuni. Għax m'intix tikkonsidra l-ħwejjeġ talla, iżda l-ħwejjeġ tal-bnedmin. Qiegħed tħares mill-perspettiva umana. Għandna bżonn nuċċali ieħor aħna, in-nuċċali tal-fidi. Idu nilbsuh biex naraw l-affarijiet ir-realtà, ir-relazzjoni tagħna mal-Alla, kif tista' tissewwa dwar il-futur tagħna. Irridu naraw mill-perspettiva tal-Alla. Appuntu għalhekk Alla tagħna l-Iskritturi mqazza biex jgħalmuna, biex jagħtuna l-erf illi fina nfusna bl-intelligenza tagħna m'għandniex. Pietru u aħna bħalu rridu nitgħallmu, Pietru tgħallimha. X'ba tagħmel l-appostola tiegħu x'vera. Minn Pentekoste sakemm salbuh rasu l-isfel fis-sittinijiet. Jippriedka li Ġesu Kristu. Kull fejn imur jiftaħar bis-salib u joffrih bħala t-tama tal-bnedmin. Il-mewt ta' Ġesu nerġa' ngħid kienet parti integrali, parti essenzjali mill-pjan sovran tagħna. Hekk għarfet il-Knisja bikrija u hekk kull knisja din inkluża rridu nżommu bħala ċentrali dan il-fatt li aħna rikonċiljati mal-Alla appuntu bid-demm tas-salib. Ma kienx Pilatu illi kkawża l-mewt ta' Ġesu. Alla l-Missier ikkawża il-mewt ta' Ġesu. Alla l-Missier. Alla hekk ħabb id-dinja illi tal il-lib kif taħ fuq is-salib. Ġesu qal jekk jien nintrefa' l fuq x'jiġri, niġbed il-bnedmin kollha lejja. Dawk kollha il-Missier taħ Ġesu jiġbidhom lejh. Knisja bikrija narawha kif kienet titlob Atti 4 vers 27 tajtek kara. Għax verament inġabru qegħdin jitolbu lil Alla. Verament inġabru f'dil belt kontra s-serf tiegħek, is-serf qaddis tiegħek Ġesu, li inti unzjonajt qed jarfu bħala l-Messija tal-Alla. Kemm Erodi kif ukoll Ponzju Pilatu mal-ġentili u n-nies ta' Iżrael biex jagħmlu kull ma idek u lan tiegħek ippredestinaw illi kellu jsir. Ippredestinaw minn qabel. Mur ifhem is-sapjenza tal-Alla. Mur ifhem is-sovranità tal-Alla illi mill-eternità Alla kien deċiż illi ibnu jkun moti għalina. Ġesu qal jekk qamħa tibqa' weħida ma tinżerax tibqa' weħida, imma jekk tinżera u allura tmut tindifen fil-ħamrija tagħti ħafna frott. Dik kienet il-missjoni ta' Ġesu, li bil-mewt tiegħu rebaħ il-ħajja għalina. Ġwanni 12 vers 27 imbagħad ikompli jgħid issa ruħi imħawda u x'naqbad ngħid? Missier salvani minn dissija seta' aħla. Vera? Missier salvani minn dissija Ġesu kien qed iħoss diġà id-del tas-salib fuqu. Missier salvani minn dissija iżda minħabba fek ġejt għal dissija. Ġesu qeleb kull oppożizzjoni, kull tfixkil, inkluż ta' Pietru, sabiex attwalment
jaqla s-salvazzjoni eterna tiegħu. Allura dawk li jippruvaw ifixklu il-missjoni tiegħu jew maċċettawx lan tal-miġġa tiegħu fostna, allura bir-raġun Ġesu jittimbrom bħala sħab max-xitan. Mur lura minni Satana. Il-Bibja tiddikjara illi għal din raġuni bin Alla der sabiex jeqret ix-xogħlijiet tax-xitan. Ix-xitan prova ifixkel, prova ixejjen il-pjan ta' Alla, ovvjament hija impossibbli. Kolossin 2 imbagħad naqraw li Ġesu li Alla ħaffrilkom il-ħtijiet kollha tagħkom ikkanċella r-rekordju ta' dejn kontrina li konsisti fl-ordinanzi li kien ostili għalina, warbu min nofs billi samru mas-salib. Kif iressaqna lejh Alla? Il-tant li jilqan jatina merba, jatina l-bewsa tal-mħabba tiegħu, id-dejn tagħna msammar mas-salib wara li sarma l-ħakkiema u l-awtoritajiet għamel spettaklu pubbliku bihom billi trionfa fuqhom bis-salib. Ġesu kien jaf għal xiex dieħel, kien determinat, ħaslu ġieħ, kienet passjoni reali għalih, pero għamilha appuntu biex jonora il-digrit Alla u biex lilna jirbaħna bħala poplu għalih. U allura, meta minn dan li wieġbu Ġesu, mur wara Satana inti tfixkila li għax m'intix tqis il-ħwejjeġ tal-Alla, iżda l-ħwejjeġ tal-bnedmin. Ġesu mhux qed jgħidha lil Pietru biss, qed jgħidha lilna wkoll li aħna nies tad-demu l-laħam bħal Pietru u li għandna moħħ bħal ta' Pietru. Rridu nitalmu dal-prinċipju, rridu nitalmu nqisu il-ħwejjeġ tal-Alla. Kif niġu fid-dinja by default, niġu inqisu l-ħwejjeġ tal-bnedmin. Inqisu xturna, il-kumdità tagħna, il-vantaġġi tagħna, il-qlieħ tagħna, il-vantaġġi għalina. Rridu nibdew inqisu u napprezzaw il-ħwejjeġ tal-Alla. Naraw l-affarijiet min-naħa tiegħu. Il-ħsibijiet tal-Alla huma f'kategorija differenti minn tagħna, wisqola minn tagħna. U għalhekk għaliex taħsbu intom illi fost il-Kristjani ġenwini hemm differenzi. Għaliex? Għax hemm min il-ħwejjeġ tal-Alla iqishom iżjed minn ħutu l-oħra. U oħrajn li qishom inqas ovvjament. Għandek l-iskrittura hija l-istess għal kulħadd, però mhux kulħadd jilqagħha l-istess. Mhux kulħadd jilqagħha l-istess. Alla f'Iżajja jgħid il-ħsibijiet tiegħi mhumiex il-ħsibijiet tagħkom. Ħsibijiet mhumiex ħsibijietkom u lanqas triqati mhuma triqatkom jgħid il-Mulej għax bħalma smewiet huma ogħla mill-art. Hekk triqati huma ogħla minn triqatkom u ħsibijieti minn ħsibijietkom. U dik hija l-isfida qudiemna. Illi rridu nitalmu bil-fidi nirċievu l-verità ta' Alla. Mhux kif nippretenduha li għandha tkun il-verità. Jew kif nassumuha li tkun. Għax b'ċerta qas kapaċi tismajnija minn għand in-nanna. Vera? Jew l-ġenituri jekk għalmuni. U allura trabbejt biha, mela bil-forsi hija tajba. L-għandna minnejjem bil-forsi hija tajba. Frattant Salm 92 vers 5 jgħid kemm huma kbar xogħlijietek osid, fondi ħafna ħsibijietek, fondi ħafna ħsibijietek. Dil-ġimgħa mort nom għall-ewwel darba. U għedt bulli ħanipprova nodos ħalli nġib xi ċaqa mill-qiegħ, x'todos. Dak il-fond. Bil-biża tal-bram u kollox, imma tibda il-fond, l-għamieq tal-ħsbijiet tal-Alla. Allura infinit. Aħna qisna ġellewża ħatimliha bl-ilma. Tifhem? Ejja, kien hemm tifel infatti. Kien hemm tifel. Meta morna ħondoq ir-rummen. U kien qed jilgħab ma' żewġ ħutu bniet. U kien qed iġibrhom barmilżaj u barmilżaj kull darba. Tifhem? U darba minnhom, smajtu jgħid kważi daqshekk fadal ilma. Aktar kemm hu gustus. Kemm hu gustus. Tifhem?
Imma kemm aħna arroganti aħna meta naħsbu illi l-Alla nifhmuh u tallimt biżżejjed. Naf biżżejjed. Il-ħsibiet tal ma fondi. Raġel bla sens ikompli jgħid is-salmista. Raġel bla sens ma jafx. U wieħed stupidu ma jifhimx dan. Dan minn għax qara l-Bibja darba. U issa nafa. Nista' kon nagħllimha l ħaddieħor. Vera? Il-preżunzjoni. Il-brillat f'Pietru irridu nintebħu biha fina nfusna. Imma ma nagħtawx qalbna. Għaliex bħala nies li Alla oġbu u wellidna mill-ġdid u jagħtina qalb li tifhem. Qalb li tifhem. U allura tista' tmur l-iskola għax dixxiplu dak hu li qed jitgħallem minn sena l-oħra qed jitgħallem. Tifhem. Nistgħu napprezzaw aktar il-ħwejjeġ tal-Alla, ħsibijiet tal-Alla. Rumani 8 vers 6 jgħidilna dawk li jgħixu skont il-laħam, n-nies mitlufa ġifieri, jiffissaw ħsiebhom fuq il-ħwejjeġ tal-laħam. Ħarsu n-nies li mhumiex Kristjani. X'interesshom l-aktar? Il-ħwejjeġ tad-dinja. Imma dawk li jgħixu skont l-Ispirtu, ġo il-Kristjani, jiffissaw ħsiebhom fuq il-ħwejjeġ tal-Ispirtu. Kif se nagħmlu dan? Kif se jirnexxielna illi nibdew napprezzaw il-ħwejjeġ tagħna? Illi nibdew nifhmu aktar u aktar bħalma jifhimha Alla. Kif? Billi l-ewwel nett inħadmu moħħna fuq il-mudell mod li jiena fl-Iskrittura. L-Iskrittura tagħtina il-ġabra sħiħa tal-verità tal-Alla li iridna li aħna nħadmu u ngħixu fid-dawl tagħha. Għalhekk fil-Proverbji 3 jgħidilna afda fil-mulej qalbek kollha u fuq femtek la tafdax u dak li żbal ta' Pietru. Fada fuq il-fema u l-intelligenza tiegħu. Fuq femtek Alla jridna nużaw l-intelligenza tagħna. Iridna illi l-fema tagħna nħadmuha ħobb il-mulej tiegħek b'moħħok kollu. Qalbek, bruħek, b'saħħtek, imma b'moħħok kollu. Imma l-intelligenza umana weħida ma tasalx. Afda fil-muleb qalbek kollha fuq femtek la tafdax aħseb fih fil-mixi kollu tiegħek u jbittilek triqatek. Dik l-ewwel ħaġa. U t-tien irridu nifhmu din importanti. Illa aħna għandna kważi fobja kontra id-dbatijiet. Irridu nifhmu l-sofferenza hija parti integrali minn ħajjitna. Dan huwa nasib jiena żball komuni fost il-Kristjani llum, illi jipprova akkosta kollox jaħarbu s-sofferenza, però il-Kristjan jażel li jsofri. Bħalma Mosè għażel illi ikun mallut aktarx milli jibqa' l-prinċep tal-Eġittu. Għax kien jaf illi l-kumpensa, il-premju huma eventwalment ħajkunu wisq akbar. Ġesu hekk spjega ma ħteġlux li l-Kristu jsofri imbagħad jidħol fil-glorja tiegħu. U aħna li aħna membri tiegħu xejn inqas. Tippretendi illi s-Salvatur tiegħek sofra u inti ma ssofrix. Jekk inti membru ħaj fil-ġisem tiegħu, il-Knisja, ma tagħmel sens. Bħalma Kristu sofra, aħna nsofru. Aħna tfal tal-Alla, werrieta wkoll. Werrieta tal-Alla u werrieta ma' Kristu kif tkompli. Imbasta mbagħtu miegħu biex miegħu wkoll inkunu glorifikati. L-istess pattern illi naraw f'Ġesu, sofferenza l-ewwel, glorja aktar tal. L-ewwel imut imbagħad ikunu xoxtat. U moll li fl-ogħla smewiet eżaltat fuq l-eminija tagħna. U l-istess ħaġa aħna. Basta mbagħtu miegħu sabiex miegħu nkunu glorifikati. Nkunu morna żmerġ bil-kif jekk aħna naħsbu illi il-pjan tal-Alla għalina. Ħafna nies iħobbu, ħafna Kristjani jħobbu il-pjan personali tal-Alla għalik. Nafu x'inhu. Nafu x'inhu għalija u għalik u għalik u għal kulħadd. Il-insofru. U s-sofferenza ċkejkna tagħna ta' żmien qiegħda tħejja għalina toqol ta' glorja li lin minn kull paragun. Ġi nkunu vera
Bla sens jekk ngħidu kemm qed insofri, u vera tista' ssofri u nissimpatizzaw ma' xulxin u nitolbu għal xulxin. Biex Alla fi żmien u skont l-anti jew jagħtina solliev. Imma id-dbatijiet tagħna l-aħwa ma jistgħux ikunu paragonati mal-glorja li hemm lesta lina. Nkunu qegħdin nisbaljaw jekk aħna naħsbu illi l-pjan tal għalina u għaljatina ħajja komda, ix-xamplata, għattaw il-ġurnata kollha fuq is-sufan, għattifem, bid-drink ma' ġembna, ħielsa mill-mart, mill-isfidi u minn xejn sakrifiċċju. Ta' bil-ħaq, ara ma tfhmunix ħażin, Alla jridna ħajnej, Alla jikkmandana nifirħu, Alla jikkmandana nifirħu fih, imma l-għena tagħna hija riżultat tal-qdusija. U l-qdusija kif tiġi? Il-qdusija tiġi mit-taħriġ, mill-eżerċizzju. Is-sofferenzi hekk jaħdmu. Jeżerċitawna biex aħna nitqazzu. Pawlu qal il Timotju aktarx eżerċita lik innifsek għal pjetà. Pjetà hija godliness li tkun tixbaħ l-Alla fit-tjiba tiegħu, fil-ħnina tiegħu, fil-kumpassjoni tiegħu. Eżerċita lik innifsek. Atleta ma jitwilidx illi kwalifikat biex imur l-Olimpjadi, vera? Irrid jagħmel kors twil ta' taħriġ. Dbatija. Illi preferi t-taħriġ minn kwalunkwe ħaġa oħra x'jaf li hemm il-premju minn dik il-medalja tad-deb. Pawlu fi żmienu kien isiru l-Olimpjadi. Il-Griegi vvintawnu l-Olimpjadi. U għal dawk jiġru biex jirpu kuruna tar-rand illi jitbiel. Aħna għalina hemm kuruna inkorruttibbli, kuruna li ma tispiċċax. Nżommu dik il-perspettiva. Ġesu għalhekk ried illi sofri għax għal ferħ imqiegħed qudiemu sofra s-salib minha ma qisx il-għajb. Lut 12, vera? Għal ferħ imqiegħed qudiemu. Kien jaf li ħajkollu ferħu illi hu jkun is-salvatur tagħna u aħna nkunu nis-salvati tiegħu. Ferħ kbir. Alla jridna ħenjin imma lena tirriżulta hija riżultat tal-qdusija u l-qdusija tiġi mit-taħriġ. Ma nkunux qegħdin ukoll inqisu l-ħwejjeġ talla. Hawnhekk meta Ġesu qed jgħidilna il-Pietru qallu m'intix tqis il-ħwejjeġ talla, imma l-ħwejjeġ tal-bnedmin. Mela aħna rridu nippreferu illi inqisu l-ħwejjeġ talla. Ma nkunux inqisuhom meta lill-Alla nikkontradixxuh. Ġesu hawnhekk. Qallu ma naqbilx miegħek, mulej, ma naqbilx miegħek, mhux. U aħna nagħmluha wkoll. Irridu nibdew nindunaw li qegħdin nagħmluha. Dik hija kwistjoni kollha, jridu nibdew nindunaw meta faċilment nilqgħu l-barkit tiegħu. Imma inwarbu t-testijiet li għaddina minnhom. Imbarqmu mbagħad meta hemm it-testijiet imbarqmu. Ma Ġob m'għamilx hekk. Ġob kien ħanejt espert fil-li jqis il-ħwejjeġ talla. Għaliex lil martu meta daġi fixxa fil-li sinjurun fil-li m'għandu xejn, assaħtu ma kellu. Il-martu qal nilqgħu l-ġid mingħand Alla u ma nilqgħux id-deni. Kemm hemm nies forsi li tqajtu magħhom illi jgħidulek il-barkiet u l-ġid u r-rikkezzi u s-saħħa dak mingħand Alla. Imma l-mart u l-faqar dak mingħand ix-xitan. No. Kollox mingħand Alla. U bħalma Alla kellu iben perfett illi għaddim is-sofferenza. X'taħsbu ħajmel dwarna? L-uliet adottivi tiegħu ħajgħaddina wkoll is-sofferenza. Meta l-Alla nikkontradixxuh li nilqgħu ċertu affarijiet minn għandu u imbagħad insiru qisna bil-geddum għal affarijiet oħra. Pawlu kien għadu kif issawwat ħa xeba tal-Beati Pawli u Sila tafawhom fil-ħabs. Mhux għax għamlu xejn ħażin, anzi, kien hemm tfajla u Pawlu keċċa l-ispirtu ħażin minnha. U fil-ħabs, f'nofs il-lejl, x'qegħdu jagħmlu?
jiqirdu, kantaw salmi lill-Alla. Kantaw salmi lill-Alla. Ukoll, l-Alla nkun qegħdin nikkontradixxuha. Meta naċċettaw mill-Bibja dak li jdoqqilna, dak li sabiħ, dak li jottalina, dak li naraw vantaġġ fih. Imma warbu dottrini li jdarsuna għax jolqtu l-gburija tagħna. Amin. Ħadd ebda Kristjan ma jgħid mela Efesin wieħed predestinazzjoni hawnhekk Efesin wieħed predestinazzjoni. Ħala daħħa barra. Ma toġobniex. Ħadd ma jagħmel hekk. Ħadd ebda Kristjan ma jagħmel hekk. Imma x'jagħmel? Meta jaqra ma jtix każ jibqa' għaddej. Rumani 9 naqra nibqa' għaddej. Ma tolqotniex, ma toġobniex. Ma ngħid il-ħadd hemmhekk nagħmlu. Meta aħna nilqgħu porzjonijiet mill-Bibja u nwarbu oħrajn, inkun qegħdin nagħmlu bħal Pietru. Wistin ta' oppona darba qal ħaġa. Jekk inti mill-Vanġelu taċċetta dak li jogħġbok biss, int li jekk innifsek qed temmen mhux il-Alla. Li jekk innifsek qed temmen, qed qis il-ħwejjeġ tal-bnedmin u mhux il-ħwejjeġ tal-Alla. Ma nkunux qegħdin nqisu l-ħwejjeġ tal-Alla meta nikkonformaw ruħna mal-ispirtu ta' żminijietna. Qegħdin ngħixu f'soċjetà, f'kultura illi kapaċi tixrobna biex nibdew naħsbuha bħala u nkomplu naħsbuha bħala. Nies mitlufa li għandhom l-aġenda f'idejhom u jiddettaw huma kemm hu faċli li aħna naqgħu għal mentalità ta' żminijietna. Di ġradu tibqa' tiġri. Nies famużi, nies għaddejja fidili tal-Alla. Nsemmilkom biss il-każ ta' Bernardo da Clairvaux fis-seklu minn għalja fix-seklu 11. Tajjeb, illi ħallina kummentari sbieħ fuq l-iskrittura, tajbin. U jidher li kien Kristjan ta' devozzjoni kbira għal Kristu. Tafu x'għamel f'ħajtu? Ippriedka favur l-ewwel kruċjata illi kienu qegħdin iħejju biex imorru jiksbu l-Ġerusalemm. Tagħmel sens għalikom din. Għaliex għamel hekk? Għax kien iħobb il-vjolenza, kien jaf li Ġesu qal illi min jaqbad is-sejf bis-sejf se jinqered. Kien jaf illi fil-Patt il-ġdid fil-qadim Alla kmanda l-gwerer għall-Iżrael, iva. Imma fil-Patt il-ġdid le. Għax l-armi tagħna issa huma spiritwali. Kien jafa din u xorta waħda mbela fil-fervur fil-mentalità ta' żminijietu. L-istess kapaċi nagħmlu Alla Luteru kien serv għall-bini ta' Kristu, reġa' ħareġ għaddaw l-Evanġelju. Vera, bniedem ta' fidi kbira, ta' lubija ta' kuraġġ kbir. Imbagħad insibu li kien antisemista. Kien jobot il-lut. Mid-dera meta kien għadu żagħżugħ prova jevanġelizzhom u baqgħu stinat ma rridux jafu bil-Vanġelu. Imma din hija makkja fil-karattru ta' Luteru. Tajt kif jista' jkun? Kif jista' jkun? Bniedem li kien jaf, ħobb il-proxbu tiegħek bħala kien nifsek. Kif tista' tagħmel hekk? Maqbud, mhux hu biss. Knisja Kattolika in ġenerali kienet tobot il-lut. U l-lut kien jobod il-nisara. Dawn l-arukażijiet ġraw lil Pietru, ġraw l-mexxej kbar oħra jiġru lilna faċilment. Ara ma taħsibx illi inti f'xi inkubatur illi ħatkun sejf. Irridu nitalmu, nikkonsidraw ħwejjeġ tal-Alla. Hemm lok l-aħwa għal umiltà u talb biex imma li jippreservana, biex ma naqgħux fl-istess nassa ta' Pietru ta' dawn in-nies. Il-messaġġ ta' Ġesu ċar. Jeħtieġ il-imbut. Il-għaliex bekk hemm ir-rebħa. Kristus Viktor, Kristus ir-rebbieħ. Jena probabbilment meta Ġesu qala din il-profezija jinqatel u fit-tielet jum ikun rixxuxtat. Nasib Pietru qas biss semaħħa din.
vera, ġili nkun qegħdin nitkellmu xulxin. U ngħidlek xi ħaġa u inti tkompli fuq xi ħaġa oħra, qed tifhem. Qed tismani qed nirrepetija, Ġesu hekk baqa' jagħmel, jirrepeti ħin kollu dil-profezija. Għaliex? Għax qisu aħna nisimgħu dak li qblilna. Ġesu però qal illi l-battalja kosmika intrebħet. Mhux biss miet imma reġa' qam minn belli mwiet. Fuq li ma naħa tinsab inti. Fuq li ma naħa tinsab. Alla ma frankajx l-istess ibnu ċediħa lina l-koll. Taħseb li se jfranka lilek jekk tibqa' żeblaħ is-salib ta' Kristu. Jekk tibqa' taħseb li bil-opri tajba tiegħek, bis-sakramenti, bit-tewbiet tiegħek se tikseb il-ħajja ta' dejjem, se tmur il-ġenna b'daqshekk. Pietru prova jfixklu. Imma s-salib issa jibqu għat fixkil u sinjal ta' kontradizzjoni għal bnedmin kollha. Hemm Alla jridna li ninżlu l-kubtejna u nħadnuh il għaliex huwa l-uniku tama għal bnedmin. M'hemmx mod ieħor. U allura il-fidwa ta' Kristu rridu napprezzawha. Rridu neħduha bħala t-teżor imprezzabbli tagħna, teżor illi appena sibnieh iferraħna, nkun lest illi nċedu kollox, nbijaw kull ma għandna, basta jkun dak it-teżor illi rebħilna Kristu bil-mewt u l-qawm tiegħu. Halleluja.